nixteħtu fl-art bil-iman, nixteħtu fl-art bil-iman, nixteħtu fl-art bil-iman. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. F'dan il-ferħ tal-miliet, illum il-Knisja ddawwar l-attenzjoni tagħha madwar din it-tarbija li twildet għalina Ġesu, il-figura ta' Marija u Giuseppi. Familja mqazza. L-esperjenza li ġejjin minna aħna u rijilna Ġesu li twilet ukoll familja fil-qalba tal-familja. Nsellem lilkom li jinġbartu hawnhekk għal din l-Ewkaristija f'dan is-santwarju. Imma t-tislima t-talb tagħna u d-dispożizzjoni għas-smieħ tal-kelma talla inwasluha lil tant nies illi qegħdin isegwuna mill-qrib u mill-bogħod. Uħud minnhom anke lilin minn xtutna. Ejja uħud nitolbu lil Mulej jaċċettana, jaħfrilna, issa li tħallna f'dan is-santwarju ejjew nidħlu fina nfusna, nindunaw kemm aħna midinbin u nitolbu l-maħfra talla. Int salvazzjoni għal min jittama fik, Mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha, Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajb. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-intenzjonijiet tal-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Nitolbu. U Alla inti tajtna eżempji mill-isbaħ fil-familja mqazza. Għamel li nsiru nixbħuha fil-virtujiet tad-dar u fir-rabta tagħha tal-imħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u isaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien ġiet il-kelma tal-Mulej lil Abram f'dera u qallu: La tibżax Abram, jiena tarka għalik, ħlasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi Mulej, x'se tagħtini għax se nibqa' bla tfal, u l-werriet ta' dari se jkun Eliezer ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, inti lili ma tajtnix nisel, u għaddej dari se jiritni. U ara, waslitlu il-kelma tal-Mulej u qallu: Ma jirtekx dan, imma wieħed ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u għad jirtek. U ħarġu barra u qallu: Ħares sewwa lejn is-smewiet u għotti l-kwiekeb jekk għandek ħila toddhom.
u żied jgħidlu hekk għad ikun nislek u hu emmen fil-mulej u dan għaddulu b'ġustizzja. U l-mulej żar lil Sara bħalma kien qalilha u għamel magħha dak li kien weda. U Sara tqalet u wildet iben lil Abram fix-xjuħitu fi-żmien li kien qallu Alla. U Abram semma lill-ibnu li twelidlu li kienet wilditlu Sara Iżak, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Jaħweħ u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ngħidu faħru lill-mulej u xandru ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ngħidu jaħweħ u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu lill-mulej. Ħabirku biex tarfu lill-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu lil-wiċċu il-ħin kollu. Ngħidu jaħweħ u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Nisa l-Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Ngħidu jaħweħ u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Ngħidu Qari mill-ittra lil-Lut, Ħuti. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla, meta dan qallu biex imur fard li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet ukoll il-fidi li bija Sara, marra mdaħla fi żmien, setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li jagħmlilha l-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed, twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abram joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini sewwa dak li kien ħal wediet li hu Alla kien qallu min Iżak int għad ikollok nisel. Huwa fehem li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbija ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alla fl-modi kellem l-missirietna ħafna drabi u b'ħafna manjiri permezz tal-profeti. Issa, f'dan l-aħħar żmien, huwa kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Wara li għal-ilhom żmien għal purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, Marija u Ġuseppe ħadu l-Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju pargamiem jew żewġ bċiċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej.
F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun. Dan kien raġel ġust u tajjeb li kien jistenna il-faraġġ ta' Iżrael u kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara il-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal fl-Ispirtu u xħejn il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet tgħid il-liġi, huwa laqgħu fuq dirajh. Bierek lill-Alla u qal: issa u Sid tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi slim skont kelmtek. Għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt għall-popli kollha. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qed jingħad fuq u Xmun berikhom u qal lill-ommu: ara, da se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh u intu ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetissa, Anna bint Fanuel mit-tribù ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara xbubitha kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u fit-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura l-Galilija fil-belt tagħhom Nazaret. U t-tifel baqa jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja tal-Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ma nafx taħsbux bħali, imma xi kultant ngħid imma kemm ikonna familji li għaddu minn mumenti jibsa ta' dlam. Xi kultant ukoll tinduna kemm ikun hemm nies li jħabbtu wiċċhom mal-liebes tal-ħajja. Hawnhekk jitħaddet minn sejf li jinfet il-qalb ta' dil-lom quddiem dit-tarbija jew quddiem ir-realtà tal-ħajja tagħna, ma partikolarment illum il-ħajja ta' żwieġ jew il-ħajja tal-familja jidhru dawn l-isfidi. Għalfejn għaddejjin minn dan? Jew għalfejn kellna ngħaddu minn dan? Għalfejn il-kriżi jew id-dlam li taħkem lil tant relazzjonijiet, rapporti ta' nies li jgħixu taħt l-istess saqaf. U mbagħad iktar u iktar li lin fil-Vanġelu nindunaw hekk għaliex id-dbatija. Għaliex? Ħanidħlu fil-kuntest tal-Vanġelu tal-lum. Għandek tarbija u għandek ġenituri li joqogħdu għal-liġi. Kienu jafu li għandhom l-awtur tal-liġi f'idejhom imma għadu għal-liġi ta' Mosè. U marru t-tempju jippreżentawh. Il-preżentazzjoni ta' dit tarbija speċjali kollha kemm speċjali fit-tempju. U x'jiġri dak il-ħin? San Giuseppe u l-Madonna itellgħu pargamiem, hawnhekk jgħid jew bċiċen, ħamiem. Issa hawnhekk qed jaqdu dmir tagħhom fl-offerta tagħhom it-tempju, imma dik kienet l-offerta tal-fqar. Familja li kienet tkun fqira kienet tippreżenta pargamiem, hawnhekk jgħid anke par bċiċen. Allura ma din l-offerta tagħhom tat-tarbija l-ewwel wild maskili marru jippreżentaw kif kien hemm fil-liġi tal-mulej. Imma mhux biss għax Marja u Giuseppe kienu mill-anawim, mill-foqra, mhux biss, hemm profezija.
Għax is-sinjuri kienu jippreżentaw il-ħaruf. Ma li jitelgħu fit-tempju għal preżentazzjoni kienu jippreżentaw il-ħaruf fit-tempju. Imma insaqsikom, Marija u Ġuzeppi kienu qed jippreżentaw il-ħaruf tad-dinja li jneħħi d-nubiet tad-dinja, id-dawl tad-dinja, dak li kellu jkun il-ħaruf illi bih bid-dem tiegħu id-dnub tal-bniedem ma jibqax, jiġi mirbuħ, ix-xitan jiġi mirbuħ. U għalhekk hija profezija tara l-San Ġusepp u l-Madonna tilejn u dat tifel, dit-tarbija trid tagħti id-dawl lin-nies. U jidħol u hawnhekk tolqot ħafna l-anzjani. Il-Vanġelu tal-lum jolqot żewġ anzjani, wieħed kien jismu Xmun. Xmun. U liħor kien jisima Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser u jgħidilna li kelli 84 sena. Ħammorru bil-mod. L-ewwel ħammorru għal-qassi, sal Xmun. Xmun kien jgħid jien minix ħammut qabel nara id-dawl. U naħseb jien dan il-messaġġ irid jiġi hekk fil-qalb ta' kull wieħed waħda. Ma rridx immut fid-dlam. Ma rridx immut miksur minn Alla. Ġi d-dawl, ġi Ġesu, ġi fid-dinja. Imma kemm hawn nuqqas ta' paċi fil-qalb. Kieku maħniex ngħixu mifxulin ninsew dil-paċi. Din ma tinxtarax bil-flus taf ikollok kemm ikollok, jew laqqas tinxtarax tkun taf il-dik u l-dak u min jaf minn aħna. Din iċ-ċavetta tal-qalb edha fidejk. U għalhekk Xmun jaqbad il-dit tarbija. Okej issa. Issa tista' tħallini immur. Issa sibt il-paċi. Immaġinaw din it-tarbija. Issa u sid tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-slim u mhux li kien li jkolli l-paċi u d-dawl. Dit-talba aħna l-qassisin ngħiduha kull flaxija meta d-dlam ikun daħal. L-aħħar talba li għandna bil-lejl hija din it-talba fil-kompita issa u sid tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-slim skont kelmtek. Għax għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt għall-popli kollha minn għalik ukoll biex ma tibqax skjaf, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Imma mbagħad dritt wara idur l-din il-mara. Tinsewx illi Xmun kien mimli bl-Ispirtu Santu u jgħid darbtejn l-Ispirtu Santu u hawnhekk jagħmel profezija. Hija l-profezija ta' tbatija. Ara jkun hawn xi familja, ara jkun hawn xi saċerdot, ara jkun hawn xi reliġjuża qed tismani, xi ħadd li qed jismani mill-qrib jew mill-bogħod u jaħseb li għax mar il-Knisja li għax huwa saċerdot, li għax qiegħda fil-kunvent jaħseb li mhux se jkollu is-salib. Jekk int miexi wara Ġesu u trid iżżomm iż-żwieġ fil-fedeltà, ir-rispett lejn il-ħajja, l-onestà, jekk trid illum fis-soċjetà li l-familja tiegħek bejnietkom bħala koppja, trid tgħaddi minn dal-proċess lilek ukoll sejf jinfidlek ruħek. Tistgħu tqumu kollha bil-wifqa u tgħidu jiena xħabbejt batejt. Immaġinaw forsi l-iktar minnkom li dal-miliet ħassejtu imma manki għatu kas, imma jien rabbejt tliet, imma ommi rabbit min, imma manki għatu kas, imma jibqgħu għaddejjin, imma kif sirna hekk? Kif? U min jaf kemm tgħiduha? Xmun ħares lil din il-mara u jagħmlilha dik il-profezija. Xmun iberikom u jgħid lill-Ommu Marija, lill-Madonna qegħdin fis-santwarju tagħha. Hawnhekk tisma' dan il-kliem meta Ġesu għadu tarbija. Imbagħad min jaf kemm ftakritu x'imkien minn xhur fuq is-salib. X'insemathom jgħidu salbu, salbu. Ftakritu dal-kliem u aħna rridu niftakruh. Isimgħu. Ara, dan dit-tarbija jiġifieri se jġib il-waqa u l-qawmien. Hemm dal-proċess. It-toqol tas-salib. Imma li inti tibqa' maqut mas-salib ħatgħaddi mill-fidwa, ma tiddisprax, imma tintrabat
ma dan is-salib u ma hu l-ebda familja u ma hu l-ebda persuna u ma hu l-ebda saċerdot li ma tgħaddix jew ma jgħaddix minn dan il-proċess il-waqa' imma hemm il-qawmien is-salvazzjoni tal-familja, is-salvazzjoni ta' dik il-vokazzjoni ħajkun il-qawmien ta' ħafna f'Iżrael iwa. Da Ġesu sar id-dawl għal ħafna nies mifxulin u jgħidula lill-Madonna hawnhekk, inti ġibtni hawnhekk u ħassejt li Ġesu jħobbni. Sibt id-dawl, sibt is-sens tal-ħajja tiegħi, l-ħbib tiegħi, mhux l-affarijiet tad-dinja jimlew il-qalb. Dawk ftit jawwies ikunu ma jkunux, jistgħu jamxu l-għajnejn, imma aħna nafu li mhux kull ma jleq huwa deb. Allura importanti li npoġġu l-Ġesu f'qalbna kif kien fiċ-ċentru ta' Ġesu, ta' Giuseppi u ta' Marija. Irid jidħol fil-familji tagħna, fil-koppji tagħna. Hekk prattikament meta nagħmlu tarbija kemm irridu ngħaddu din il-fidi. It-trasmissjoni tal-fidi. Fejn sejjer pa? Ħammur nisma' l-qudies il-ħaq wara. Fejn sejra ma? Semmurru ngħidu grazzi lill-Alla. Di l-armla romlot wara seba' snin miż-żewġa. U kienet fit-tempju fis-sawm u t-talb tfaħħar lill-Alla. U aħna għalhekk niġu hawnhekk. Tafu għaliex u nispiċċa. Jekk xi ħadd jgħidlek xi tmur tagħmel il-qudiesa, x'mor tagħmel tapinu, x'mor tagħmel il-qudies il-ħadd, x'mor tagħmel? Taf x'inweġbuh, jien anki jekk ħadd ma jibqa' jmur, jien nibqa' mmur. Għaliex tibqa' tmur? Għax naf li Ġesu jħobbni issa u kif jien minkejja l-weġġat, il-feriti u l-limiti, l-imperfezzjonijiet tiegħi. Iva, ejdu għal kulħadd, jien nibqa' mmur għax nemmen li Ġesu jħobbni. Jien nibqa' mmur infittex il-Madonna dik toħodni għand Ġesu u jien naf li Ġesu jħobbni issa kif jien minkejja dnubiet il-weġġat l-imperfezzjonijiet tiegħi. Amen. Nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox. Semgħu dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha għalina bata ta' Ponzju Pilat, mietu difnuha. Fit-tielet jum qam minn bejn li wiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li hu meqjum u weġġa' flimkien mal-missieru mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet. Issa huwa l-mument li fih aħna nitolbu ejjew nemmnu għax mingħajr fidi maħna xejn illi Ġesu qiegħed f'nofsna. Fejn 2 jew 3 miġbura f'ismi inkun f'nofskom. U issa nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu Santu biex nirresqu t-talb tagħna. Jew nitolbu għall-Knisja kollha l-Isqof Anton, il-Papa Franġisku, s-saċerdoti, il-missjonarji, il-katekisti, il-persuni konsagrati, is-seminaristi. Imma l-iktar dawk li se jwaslu l-kelma talla fil-predikazzjoni il-lejla għada biex inwaslu messaġġ ta' tama lill-familji kollha. Nitolbu. Ma niqfux nitolbuk biex tieqa fil-gwerra. Meta se nsibu l-paċi
ħalli dawn il-bnedmin jisimgħu dak li tkanta f'Betlem. Glorja l-Alla u paċi fl-art. Jalla jkollna nies ta' rieda tajba. Għal dan nitolbu. Ismana. Ħafna nies illum ġew fis-Santwarju ta' Pino minn kull rokna ta' Malta. Ħafna nies maqudin magħna li din minn xtutna. Nies li qegħdin Mater Dei. Nies li jafu li għandhom mart terminali. Nies li jinsabu fil-faċilità korrettiva. U nies li jinsabu fis-skiet ta' djarhom. Jew qed jivvjaġġaw. Nitolbu għalihom bl-interċessjoni tal-Madonna biex lilna u lilhom tatina l-grazzi li għandna bżonn. Nitolbu l-eżistana mejtin. Hekk biex intmulej tagħti li jibdew sena ġdida fil-ġenna. Hekk m'hemmx żmien għalik imma aħna nawgurawlhom ukoll dan iż-żmien qaddis fis-sema. Nitolbu ismana. L-aħħar talba fis-skiet tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen. Helwa tarbija ejja u twilet ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom joġob l-Alla missier illi jista' kollox. U Alla, int fit-tjubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja tiegħu. Għamel li aħna u niċċelebraw il-familja mqazza inħossu l-ferħ tal-grazzja li inti tiżra fina bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kull imkien inroddulek ħaj. Bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw se ninġibdu dak li issa għal dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis. Osanna Floritas. Imbierek minn ġej fis-sena. Osanna. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-mister. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs. Rad il-ħajr, qasa, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' għaddi l-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom għal bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi. Darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju, għamel li kif huma bil-magħmudija, mitu fibnek u bħalibnek jekk fibnek bħalibnek jirxu xtawa l-ħajja. U s-santolbuk tiftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk katililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija sliem, għatija laqda li jintrit fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħenna għalina. Ħaruf Talla. Mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ġismi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Tqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok
biex jiena ningħaqad miegħek. Ħeġġiġni minħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
Nu bil-wifqa ringrazzjament u liben Alla sar bniedem u għammar glorja lill-Missier, lill-liben u lill-Ispiritu Santu. U liben Alla sar bniedem nitolbu. Tqarbinna mulej bil-ħobs tas-sema, kolna ferħana, għamel li din it-qarbina tkun tiswilna l-ħajja ta' dejjem, lilna li għanna x-xorti nistqarru li Ġesu sar bniedem u għammar fosna. Bi Kristu Sidna, amen. Nfakrukom hekk biex għada kemm jista' jkun ngħaddu il-ġurnata f'Radd il-ħar lill-Alla, l-aħħar sigħat tal-2023. Tajjeb li għada hekk nieħdu sehem fl-Ewkaristija fejn nistgħu biex ngħidu Te Deum, grazzi lill-Alla lilek u Alla nfaħru. Ħatkun l-aħħar qudiesa tas-sena biex imbagħad nibdew sena ġdida jekk Alla jrid it-tnejn ukoll taħt id-dell tas-solennità ta' Marija Omm Alla jum il-paċi. Ejxu dawn il-mumenti għax meta il-miliet jew l-ewwel tas-sena jiġu marbutin mal-weekend, partikolarment mal-ħadd, importanti li ngħixu dawn il-mumenti l-iktar għada biex lill-Alla ngħidulu grazzi. Importanti jekk bħala familja u bħala individwi. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, liben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. Taxit waġġel